inti l-ewwel inti Prim Ministru titmexxi lil kulħadd, inti m'intix il-leader tal-Labor, inti Prim Ministru titkellem ta' Prim Ministru, mhux ta' leader tal-Labor u ħatara kif ħatraqqa l-pannu bil-qara, thank you. Ġifieri biex tipprova is-saħħa l-irjus, issib il-kolpevoli, is-saħħa kontra l-maġistrata li minn hawn nufri la solidarjetà kollha tiegħi, dak mhux aġir responsabbli, inti titkellem ta' Prim Ministru, issa jekk il-Labor għandu l-problemi, ma jistax il-problemi tal-Labor twaddabhom fuq il-pajjiż kollu, alla volja l-Labor huwa fil-gvern. Imma tittamel distinzjoni li naf li ħajsibuha diffiċli bej il-Labor u il-gvern. Tgħidli għax il-Labor qiegħed fil-gvern, iva, imma inti tittaqtalajn bej li inti laburist u li inti fil-gvern. Jiena Sandra it-teacher u Sandra l-kap tal-partit. Nagħmel distinzjoni meta nkun teacher u nagħmel distinzjoni meta nitkellem hawn. Ma mhux ħanoqgħod it-tfal noqgħod nagħmilhom il-kampanja elettorali waqt fil-klassi li għax dak mhux il-ħin u l-lok. Irrid jagħmel distinzjoni, titkellem bħala mexxej tal-istat. Mela tlaqna.